Nafa, edi. Għawdex gżira tal-oljiet, fik il-paċi, fik iskit. Artmonija bl-ispaċ min, kif saru kim mandiċ jien. Sisin saqwi u sejjir, bajiet jaxqu ma kulri. Bahari kal dawrament, li lekin dejjem ożejt. Inti diamant, f'nofs il-Mediterran. Għawdex inbiss, tatini seħan, bik ferħan. It-tabrani ta' kulja, il-ħarax widinu bla. In-nuffara u ta' gelmus, u l-kastel tant kuraġus. Koplu niċeċ kullimkien, maqdes kbir mill-eqdem żmien. Daqtaqni pen kantatajr, li l-mulejn troddi l-ħajr. Inti diamant, f'nofs il-Mediterran. Għawdex inbiss, tatini serħan, bik ferħan. Inti diamant, f'nofs il-Mediterran. Għawdex inbiss, tatini serħan, bik ferħan. Bik ferħan. Dajwar tħolmija. Kif inti? Ok, bonġu. Ta' bdiet tikonni dejja biex nipprova biċċa, imma insomma Asli. il-ħobs tiħil min jafiklu, Joseph. Tajjeb. Inti minn Għawdex hux? Eżatt, mix-xara. Mix-xara Għawdex. Xinfel ġigantija jiena. Kif? Xinfel ġigantija, eżatt. Ta' fil-ġigantija Mela. timbena. Le, u hija xi ħaġa hekk insomma. Joseph, Għajtli. attur, kantant, iktar narawk Malta milli Għawdex. Eżatt. Inti qed tgħix Għawdex. Sfortunatament, l-awċini kollhom jimxuna għalem Malta biex jagħmlu ċertu affarijiet. U jiena vera nammira il-gazz li għandkom, għax jiena kelli attività l-bieraħ fil-għaxija. Zilt id-dar u rġajt laj dolodu. U minn isni għamilt ħaġa kbira. Eżatt, le. Biex illaħqu mal-familja u laħqu mal-affarijiet tagħna, konna ġili naqsbu xi 4 darbit fil-weekend si. Mamma vera nammirakom. Joseph, il-qoddim, fiex ħanaraw iktar Għaddejjin, kant, bħalissa iktar namlu music video li ħireġ daqt, ġifiri, u aktar singles ħajġin u sissa dejjin. Mela, Brata maġla. aħna ħanamlu promise biex dal-music video kif joħroġ, nixtiequ li nkunu aħna għan nofrulek. Mela, le għanzi, bil-qalb kollha, thank you ħafna. Qed nofrulek bil-qalb biex kollha. esklusivament jidher fuq Bipu Għadba. Thank you. Tajjeb? Mawx bħal. Grazzi Joseph, il-linja f'idej Mirej ħankomplu baktar intervisti. Sorry, qed ngħid fejn il-kamera l-oħra. Biktar intervisti ma' Mirej. Grazzi Tony, hawnhekk